Rosmar Buġejja ta' 24 sena minn Marsaxlok inħeles mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet wara tressa l-qorti mixri li kellu droga fil-karozza tiegħu. Quddiem il-Maġistrat tal-Assa Rachel Montebello, il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Marshall Mallija spjegat kif fis-27 ta' Diċembru l-ħabta 8 ta' filgħaxija l-imputat waqaf mill-Pulizija mill-iskwad ta' kontra droga waqt li kienet isuq karozza f'Marsaxlok. It-tfittxija fuq persuntu riżultat fin-negattiv, iżda fil-karozza nstabu bejn 55 u 60 qartas ta' kokaina, pakketti ta' kannabis u flus kontanti. L-imputat li jaħdem bħala sajjiet ma' missieru wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġġuba kontrih. Id-difiża talbet għall-ħelsien mill-arrest u l-qorti laqgħet din it-talba fuq diversi kundizzjonijiet fosthom ingħata depożitu 4,000 euro u garanzija personali ta' 6,000 euro. L-imputat ma jistax isir ħlief permezz tal-qorti u jrid jiffirma fl-Assa ta' Birzebbuġa 3 darbiet fil-ġimgħa.